Messaġġ wieħed ta' kuraġġ, determinazzjoni u tama favur is-sewwa kif 6 xhur mindu ġiet assassinata l-ġurnalista Daphne Caruana Galizia saret manifestazzjoni nazzjonali minn Occupy Justice b'talba għal ġustizzja u l-verità. Fost il-kelliem għal-membru parlamentari David Casa li rikonoxxa l-fatt li qabel il-qtil tal-ġurnalista konna neħduha ovvja li l-verità u l-ġustizzja dejjem jirbħu. Il-pajjiż meddet bl-inġustizzja ta' gvern korrott jintrebaħ biss bit-tama ta' ġustizzja, bil-ġlieda għal ġustizzja, sakemm naraw li l-ġustizzja isseħħ. Casa żied jgħid li minflok wieħed isib il-protezzjoni kollha li ċ-ċittadin għandu jkollu wieħed qas biss se iħossu sigur f'pajjiżu stess. Wieħed li l-ġlieda għall verità se tkompli fil-Parlament, fil-Kummissjoni Ewropea u fil-Kunsill Ewropew. Emma Portelli Bonici tkellmet dwar kif 6 xhur wara l-assassinju il-poplu Malti reġa' nġabbar għal manifestazzjoni. Għajnejn id-dinja kienet fuqna bħalma qatt ma kienu qabel. Isem pajjiżna, isimna wkoll, u mċappas minħabba l-amministrazzjoni ta' pajjiżna għamlet żbalji li ma tridx tikkonfronta. Jikkritikat lill Prim Ministru niesu li qed japprofittaw ruħhom biex jieħdu flus li mhux tagħhom, flus il-poplu Malti. Emma tfakkar li kulħadd qiegħed jgħaddi appell għall-bidla. Marija Efimova, l-whistleblower li għax kixfet dak li kien għaddej fil-Bank Pilatus kellha taħrab minn pajjiżna, f'messaġġ irrikordjat esprimit tama li l-verità tirbaħ waqt li faħret il-kuraġġ tal-poplu Malti li qed jiddefendi lil pajjiżu. Tkellem ukoll Alexander Healy, fundatur ta' Malta Ġdida, flimkien ma' grupp żgħażagħ oħra illi qal li qed iħarsu lejn dawk li jmexxu tmexxija b'korruzzjoni. Qal li żgħażagħ ma jridux li jkunu parti minn Malta giddieba u ħeġġeġ biex ma nibqgħu sikta quddiem dan kollu. Bajta waħda iddikjara hekk. Prim Ministru, irreżenja! Keith Schembri, Konrad Mizzi, Chris Cardona, id-il-olem! Rachel Williams li tifforma parti minn Occupy Justice qalet illi xejn ħadd mhu se jwaqqafhom milli jsemmaw leħinhom. B'ċertezza hija qalet li se nsiru nafu l-verità hekk kif Malta mhijiex biss tal-Prim Ministru u n-nies ta' madwaru iżda tal-Maltin u l-Awċin kollha. U flimkien vuċi waħda ngħidu lill-Prim Ministru Malta mhix tal-klikka tiegħek biss imma Malta hija tagħna lkoll! Rachel qalet li l-ġlieda l-ġustizzja mi se tieqaf qatt sabiex ikollna governanza nadifa. Żiedet tgħid li l-affarijiet mhux se jibqgħu mixjin normali sakemm tinqered il-korruzzjoni. In-nies kienu indirizzati wkoll minn Godfrey Farrugia li ddikjara li kulħadd f'pajjiżna qed jaraf li wasal il-ħin tal-bidla. Fil-pajjiż hawn sens ta' realizzazzjoni li qed tiġri xi ħaġa ġdida li qatt ma rajna bħalha. Attenda wkoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, akkumpanjat minn numru ta' membri parlamentari u uffiċjali nazzjonalisti. Iktar kmieni waqt intervista fuq Radio 101, Adrian Delija ddikjara li l-preżenza tiegħu hija turija ta' appoġġ lejn il-poplu kontra l-korruzzjoni, lejn nies li ma jridux aktar gvern korrott illi jaħseb li se jibqa' dej bħala romblu.